Fi żmien meta l-intelligenza artifiċjali qed titrasforma l-mod kif isir it-tagħlim fi klassijiet, il-lettur u riċerkatur Dr. Ivan Da Battista qal il-TVM News il-klassijiet tal-futur, mod inevitabbli, għad jinbidlu u jkunu trasformati biex jirriflettu dan it-tibdil. Qal iżda li minflok biża' l-istrateġiji dwar l-użu tal-intelligenza artifiċjali fi klassijiet qegħdin jiffokaw fuq il-potenzjal tal-AI bħala għodda li tikkumplementa u saħħaħ il-modi tradizzjonali ta' tagħlim. Minflok tieħu post dejjem jaġġornaw ruhom. Ġifieri mill-bidu minn meta bdejna għallum diġà anke l-frameworks kellhom jadattaw ruhom dejjem, anke l-linji gwida, l-istudenti jafu anke pereżempju fejn semmejt l-etika it-trasparenza li jiena rrid ngħid għal xiex użajtu l-AI, kif użajtu l-AI u għalli ma benefiċċju. U allura dak kollu jidħol f'din trasformazzjoni li qed issir bħalissa. Qed ngħixuha, imma ngħixuha u nħadnuha. Dr. Cassandra Sturgeon Dalija li ma' Dr. Da Battista u qed riċerka workshop speċjalizzati dwar l-edukazzjoni u l-AI fissret kif itfassilu t-tiġdid tal-istrateġiji li jgwidaw u jirregolaw l-użu tal-intelligenza artifiċjali fi klassijiet qed jiffokaw fuq it-tisjieħ tal-aspett uman. Għax mill-workshops li għamilna jien u Ivan dis-sena indunajna li waħda mill-ikbar barriers hija l-intrinsic fear li għandhom l-istudenti biex anka jgħidulna kif jużaw l-AI u anka l-educators ma kinux that forthcoming li huma jużaw l-AI għax għatem jisu forsi daqsxejn ta' barriers biex huma jużaw. Konferenza speċjalizzata fl-MCAS nhar il-ġimgħa ser tlaqqa leġislaturi, riċerkaturi, edukaturi, professjonisti u rappreżentanti mill-industrija tat-teknoloġija biex jiddiskutu l-aħħar żviluppi fl-intelligenza artifiċjali u l-edukazzjoni b'attenzjoni fuq l-aspetti etiċi u prattiċi mġedda ta' tagħlim.